Pajjiżna huwa wieħed mill-uniċi pajjiżi Ewropej li l-gvernijiet tagħhom jgħaddu l-linji ġenerali tal-budget lill-Unjoni Ewropea qabel lill-Parlament ta' pajjiżhom. Għal dan dalgħodu fuq Breakfast News l-Ewroparlamentari Laburista Edward Cicluna. Cicluna spjega kif il-Kumitat tal-Parlament Ewropew li huwa membru fih, jiġifieri dak tal-affarijiet ekonomiċi u finanzjarji, iddiskuta ċ-ċiklu l-ġdid tal-budgets tal-pajjiżi membri u kif dawn iridu jkunu jaqblu mal-linji gwida Ewropej, speċjalment fid-dawl tal-kriżi tal-Ewro. Qal li f'din is-sessjoni li għaliha attenda l-Kummissarju Ewropew Olli Rehn ħareġ kif Malta kien wieħed mill-uniċi pajjiżi li jibgħat l-ewwel abbozz dwar il-miżuri tal-budget lill-Unjoni Ewropea qabel ma dan joħroġ fil-Parlament Nazzjonali. Issa, hemm miktub fid-dokument tagħna li Malta hija waħda minn dak il-pajjiżi li ma jgħaddix mill-Parlament. U dan huwa nuqqas ta' trasparenza illi dan huma flusna. Ir-riformi se joqtu lilna l-pensjonanti u l-ħaddiema u hemm bżonn illi da ċiklu tal-budgets inkunu narfu illi jekk jibda f'April, irridu nkunu nafu li fil-bidu tas-sena hemm bżonn nibdew niddiskutuh. Il-professur Cicluna ta' wkoll ir-reazzjonijiet tiegħu għal dak li qal il-Kummissarju Ewropew Joaquim Almunia dwar il-fatt li l-Gvern qed jonqos milli jagħti l-informazzjoni dwar l-Air Malta. Malta rridu nagħtu mit-taxxi tagħna għajnuna l-kumpanija strateġika l-Air Malta biex tiġi fuq saqajja tirristruttura ruħha. U għadhom ma tawniex risposta. Jien qed nikkomplejnja. Il-piloti u kulħadd jistenna l-impjegati niltaqa' magħhom kull darba li meta nsifer. U dan minflok stennejt sajed li jekk u hekk. Infaqa għalli aħna qegħdin indumu għalli qed idum il-gvern tagħkom qed idum għalli x'għadu ma tagħniex l-informazzjoni li qegħdin nitolbuh. Edward Cicluna qal li din ir-reazzjoni ta' Almunia issorprendiet lil kulħadd. Huwa talab li l-Gvern jikkjarifika ruħu sabiex fl-aħħar mill-aħħar il-Kumpanija Nazzjonali tal-Ajru tieħu l-għajnuna li għandha bżonn kemm jista' jkun malajr.